F'waħda mill-aħħar festi tal-istaġun lejlet il-festa ta' Santa Caterina fiż-Żurriq sploda spettaklu li ċertament laqat lajn tal-Maltin kollha mill-angoli kollha tal-Gżira. Fil-programm pirotekniku partikolari li sebbaħ ismewwiet eżattament lejlet il-festa, il-bieraħ kien hemm stennija kbira għal ballun b'diametru ta' 38 pulzier u li jiżen xejn anqas minn 260 kilogramma. Ballun li kiser rekord nazzjonali. Il-proċess biex sar il-ballun ħa madwar sena sħiħa ta' xogħol. Net News iltaqa' ma' Manuel Gawci fil-preparamenti tal-Għaqda tan-nar fejn spjegalna l-proċess. Hemm ħafna nies involuti ġifieri minn nagħmel il-forma, minn qatta l-karti, eċetera, eċetera, ħafna xogħol. Il-ħarqa tas-sibt bdiet għall-ħabta tad-9:15 filgħaxija u kien fiha taħlita ta' xogħol pirotekniku li jagħmel l-ispettaklu wieħed mill-isbaħ.